Kristin, l-ewwel mistied nagħtiha hija l-VIP lunch. Kif inti? Tajba, grazzi, mostni onorata tal-ewwel waħda. Le, jiena ovvjament onorat jiena, għax ovvjament aċċettajt li tiġi għal din id-dejt miegħi. Isma' ħana jgħidlek, hemm din is-sena daqsxejn differenti l-VIP lunch. Il-mistoqsijiet mhux ser jażluhom il-protagonisti mill-Ice Bucket, però minn fuq Facebook ħafna segwaċi tiegħek għażilna 10 mill-mistoqsijiet li kitbuhom hemmhekk, aħna tlabnihom biex jikbu l-mistoqsijiet u ħanibdu nitolbuhom biex jikbu l-mistoqsijiet għall-personalitajiet tagħna xi jixtiequ jkunu jafu. Aħna żilna 10 minn dawn il-mistoqsijiet jaħarqu daqsxejn. Issa minħabba l-mistoqsijiet jaħarqu inti għandek l-opportunità li tagħmel il-pass. Forsi ma tkunx trid tirrispondi xi waħda, imma jiena ikolli nnaqqas l-starter jew il-makers jew id-deserta. Ħalli nibdew. Naraw xi tħobb tiekol l-ewwel. Mela, naraw. Ek bħala starter x'tippreferi? Tikol ħafna inti fil-bidu? Le, nippreferi għarek nieħu cheese garlic bread ikun tajjeb. Saħħa ħafif, u main course u mbagħad xi tħobb? Main course u l-isper ribs jiġifieri mmorru għalihom. Arre, l-isperi mela għandi l-bulk. Eżatt, nippreferi għal main course. Eżatt. U deżerta? Deżerta l-ġelat jiena. Ġelat? Ewqani ġelat. Nibdew bil-mistoqsijiet? Tlaqna. L-ewwel mistoqsija li saqsewk kienet Kristin Arusa. Iva. Arusa. Arusa, Iva. Kemm ilek Arusa? Issenni Arusa sena u 5 xhur. Alright. U kif iltqajt ejjew għalhekk? Kif iltqajt? Iltqajt proprjament ix-xogħol fejn kont naħdem qabel. Alright. Beda dal-ġuvni jismu Nek, huwa barrani u minn Wales. Alright. U ltqajna hemmhekk fi speċi dejjem nitkellmu, kien ħafna in komun. Allura, eżatt. Allura, ħriġna l-ewwel darba minn hemm. Komplejna. Mela, l-mistoqsija rispondit inna l-ewwel waħda hija Rusa u barrani wkoll. Nawgurawlu lil Nick. It-tieni mistoqsija xi tfittex fir-raġel ideali. X'tara l-ewwel? Ifhem, inkun qed nikdeb jekk ngħid li l-ewwel ma narax l-apparenza. U kif inhu r-raġel ideali tiegħek mela? Bħala apparenza. Ifhem, li jkollu dik iċ-ċertu ġenwinità f'wiċċu jiena għalija bżejjed. Bid-daħqa. U dik id-daħqa b'lajnej għalija bżejjed. Imma hija bjont jew isman? Jiet għan-nofs. Tan-nofs. La ismar, ħafna ħaġa. Eżatt, eħe. Arrek, tajb, biex ħadd ma jieħu għalih. Mela, it-tielet mistoqsija bħala isem. Min jaf kemm jgħidu lek Katrina. Imma x'tippreferi bħala isem fuqek, Kristin jew Katrina? Ifhem, in-nies iktar faċli jgħidu li Katrina milli Kristin, għax Kristin isu komplikata għal ħafna, imma nippreferi kif jgħidu li Kristin, għax dak ismi. Ta' tul il-mami jew. Imma simili n-sejta u t-nej bil-blitra ke? Iva, t-nej uġbuni ħafna u jkolli tifla nsemmiha Katrina. Ikollok tifla nsemmiha Katrina? Yes, din dejjem m'emendu bdejt Katrina dejjem inkontat. Għadu pitada jkolli tifla nsemmiha Katrina żgur. Illallu mela għal-qoddim nġibuk hawnhekk u jekk il-bambin. Eżatt. Irid, ikollok tarbija tkun tifla, semmi kikun tifel daħħallu t-tieni isem forsi, dak ma tantx jiprovaw. Minn hawn minn hemm mu prova involvih. Mela, inti gradwajt fil-kriminoloġija. Imma x'inhi eżatt il-kriminoloġija? X'istudjajt biex stajt tigradwa fiha? Ara, bażikament kriminoloġija fiha psikoloġija, il-liġi u l-bajoloġi. U kienu 3 suġġetti li jiena jogħġbuni ħafna, ovvjament ma saħħolhom separat jekk qed tistudja l-università. Allura sitt kors li jikkombina kollox. Allura tajment kriminoloġija tistudja l-psikoloġija tal-bniedem, ovvjament fatt kriminali, tistudja wkoll l-bjoloġija ta' kif jaħdem il-moħħ, anki ballistics li għandhom xi qasmu bħal sparaturi, wounds, u kif ukoll liġi. Suġġett ibes. Suġġett ibes, ma sabiħ ħafna. Sabiħ. Ħafna. U kif jirnexxilek illi mbagħad il-ħajja tiegħek tkompli wara li forsi jkollok xi każ tkun rajt xi każ daqsxejn ibes? Ifhem. Tittamel isek. Ġeneralment ikollok ukoll interess tal-affarijiet. Jiġifieri jekk ma tkunx tajb għal ċerti affarijiet jew għal ċerti ritratti li tittara biex tistudja fuqhom mela mhuwiex il-kors adattata lik. Imma lej. Probabbilment mela tkun smajt b'xi forsi delit jewek li ġara tinteressa ruħek iktar minn normal biex hekk. Tajjeb, mela, apparti drama naf li tkanta. U kien hemm saqsina fuq il-Facebook jgħaddilek minn moħħok li tipparteċipa fil-Eurovision? Żgur li jgħaddili, bla dubju. Għalissa forsi qed nifoka fuq affarijiet oħra fuq id-drama u forsi iktar quddiem inkompli nistudja wkoll, però iva, għala le. Iġveri timmaġinak fuq il-park tal-Eurovision? Iva da. Tajjeb, alright, mela jekk tara fuq il-park tal-Eurovision ovvjament tivvotaw lu. Mela, tqisek bħala tifla li tejra lejra? Nejr. Le,
Imma l-boyfriend hekk jekk jibgħat lu xi ħadd ma tgħidx da xejn. Ifhimni, ma dik era pożittiva u mhix era possessiva laqas. Għax dik ma tagħmel ġid, imma dik taf kif issaqsi, ma tagħmel xi ħażin bil-issaqsi, ma mhux ħamur infittex jiena m'inhiex dak it-tip. Anzi, jiena nħu pjaċir għal ħadd ieħor u jekk ħadd ieħor jista' jikber ngħinu jien jikber ukoll. Ma nħobbx nirle. Alright, tajjeb, tajjeb, tajjeb. Iż-żwieġ tixtieq tiżewweġ. Iva. Ħafna. Imma għan xiex li xiet iżewġ, għazwiċ jew għattiċ u għallibsa? Le. Jew għattnej. Ma tantx jagħmlu bija affarijiet bħala tiġ kbir u libsa kbira, ma tantx jagħmlu bija. Niżewġ għall-fatt li adopitata jista' jkolli familja. U naħseb dak huwa hija xi ħaġa ħafna ikbar minn kull karriera li jista' jkollok, li jkollok familja tiegħek. Ittarak within the next 5 years tiżewġ jew? Ma nafx. Ma tafx. Ma nafx. Imma jista' jkun. Jista' jkun, x'kollox jista' jkun. Ta' jekk jipprovanilek insomma, forsi qas ngħidu li jiġi fuq sibtek jipprovanilek. Le ta' xisti. Taħseb li hemm ħajja wara l-mewt? Iva. Iva, nemmen li hemm u għall ħares ma nemminx li hemm għax kif kuna nemmen li l-ħajja m'għandix skop. Ġifiri, x'ħan nagħmel? Ħan nagħmel dil-ħajja sabiħa mod immutu daqshekk. Ġifieri le nemmen li hemm ħajja wara l-mewt. L-aħħar mistoqsija x'il-ħin ħalli jiskadi, tqisek bħala mara reliġjuża jew spiritwali, x'inti l-iktar? Reliġjuża le, spiritwali iva, bil-mod tiegħi imma. Nippreferi inżomm l-affarijiet għalija milli kif ħadd ieħor jagħmel juri. Nippreferi inżommhom għalija, ma spiritwali iva jien. Kont onesta ħafna reliġjuża, le, ma spirituali. Napprezza li vera kont onesta, rispondejt il-mistoqsijiet kollha. Jiġifieri n-nies ta' fuq Facebook żgur kuntenti għaliex kollox irrispondetilkom. L-ikla li starter il-Makers u d-deżert hija tiegħek u fil-fatt nixtieq nirringrazzja ħafna lilla Roma Restaurant li laqgħana hawnhekk ovvjament u ħalli jagħtik dan ir-regal. Ħadgos ħafna miegħek nagħmel din il-VIP lunch. Ta' nawguralek ħafna l-Katrina, ovvjament skeda ġdida, hemm ħafna affarijiet li ovvjament jiena anke tal-ispettaturi qegħdin jistennew biex jaraw ħalli nibqgħu hawnhekk u ħanħollu sibtek f'idejrajn, tajjeb? Thank you. Grazzi, thank you.